Se nkunu qed naħdmu fuq regolamentazzjoni biex nikkontrollaw il-mezzi tax-xandir fuq l-internet u nibnu struttura aħjar biex tindirizza din is-sitwazzjoni. Dan qalet chairperson tal-l-ACHA Deborah Xkembri fejn esprimiet it-thassib tagħha dwar l-abbuż kontinu li għaddej fuq l-internet. Il-chairperson żiedet tgħid li għalkemm jeżisti qafas ta' leġiżlazzjoni hemm bżonn li tinbena struttura aħjar li tindirizza din is-sitwazzjoni. L-abbuż fuq is-siti soċjali inkludu theddid, insulti l-persuna dwar reliġjon, dwar it-twemmin politiku jew kull tip ta' theddid personali. Kull abbuż ta' din ix-xorta jista' jitqies bħala forma ta' fastidju bl-internet. Deborah Xkembri tgħid li abbuż ta' bullying fuq l-internet huma ħafna iktar serji minn tip ta' bullying ieħor. Għaliex fejn inti għandek fjard tal-iskola nofsu żana tfal. U ovvjament, jekk xi ħadd waqalek wiċċek l-art quddiem 6 min-nies, 10 min-nies tużżana. Fuq l-internet, malli tefgħu fuq l-internet għandek mijiet u eluf ta' nies illi inti mbagħad tħosshok inundated. L-ACHA se jkun qed jieħu azzjoni permezz arranġamenti fil-liġi, kampanji ta' għarfien u nies speċjalizzati fil-qasam li jarfu jieħdu azzjoni dwar forum ta' theddid fuq l-internet. Sa dan it-tant, l-ACHA esprimiet is-sodisfazzjon tagħha l-fatt li kemm il-Gvern u anke l-Oppożizzjoni ser jagħtu sem tagħhom fid-diskussjonijiet li se jsiru bil-għalien tlaħaq lan tal-Alleanza kontra l-abbużi bl-internet. Preżenti għal il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-membri tal-Alleanza Jeffrey Pulicino Orlando u Joseph Kuxkieri.